Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-għodwa tajba lil kulħadd lilkom u l-dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Illum il-Knisja 18 ta' Ottubru tagħmel il-festa ta' San Luqa Evanġelista. Sejjer nofqod il-Qudiesa bħala ringrazzjament lil Madonna. Biex inkunu denji li jkun jistħoqilna nitolbu l-Mulej jagħtina il-maħfra tan-nuqqasijiet minn tagħna. Inti triq vera li twassalna għand il-Missier Mulej ħnina. Inti l-verità fit-tagħlim tiegħek li twassalna s-sema Kristu ħnina. Inti l-ħajja dejjiema tagħna fis-sema Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-lum hija festa mena ngħidu l-glorja. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet. Infaħru, imberku, nadurawk, naduk ġieħ. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Dnubiet tad-dinja ħelna. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għaliex int waħdek qaddis. Int waħdek mal-Ispiritu Santu fil-glorja. Nitolbu Mulej Alla tagħna, int għażilt lil San Luqa biex bil-kelma u l-kitba ixandar il-misteru tal-imħabba tiegħek għall-foqra. Ħares lil dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda. U għamel li l-ġnus kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Għażiż, dema ħab aktar lid-dinja u ħallini u mar Tessalonika. Crescens mar il-Galazja, Titu il-Dalmazja. Luka waħdu baqa' miegħi, hu il-Marku u ġibu miegħek għax hu jiswili ħafna għall-ministeru. Lil Tikiku battu Efesu. Meta tiġi ġibli miegħek il-mantar li jinħallejt f'Troas għand Karpu. Ġib ukoll il-kodba l-aktar il-parċmini. Alessandru il-Brunzar għamilli ħafna ħsara. Il-Mulej iħallsu skont ma għamel. Oqgħod attent minnu intu ukoll għax hu fixkel ħafna l-kliem tagħna. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini. Jalla ma jkunx magħdud kontrihom. Imma l-Mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisemgħuha. Il-kelma tal-Mulej. Ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma għamilt irrodlok ħajr Mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Huma jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-seb u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek hija saltna żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-bniedem fl-imġiba tiegħu kollha,
twajjef dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Nitlobkom tqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien ser imur u qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-bub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas rieq u fit-triq sellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu s-sliem lil din id-dar u jekk fija ikun hemm min iħobb is-sliem jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqawkom kulu dak li qegħdulkom qudiemkom fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nisa jgħidulhom is-saltna Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Mela llum il-Knisja qiegħda tfakkarna f'raġel mill-informazzjoni li għandna tal-ewwel żminijiet San Ewsebju l-istoriku jgħid li kien tabib. U li dan il-bniedem San Luqa ħalla warajh żewġ opri kbar. Ħalla warajh il-Vanġelu li jġib ismu skont San Luqa u l-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-ktieb li jgħallimna jgħidilna dwar l-istorja, it-tagħlim tal-ewwel snin tal-Knisja wara li Ġesu tela s-sema. Dawn iż-żewġ kotba li jiffurmaw parti mill-Bibja u xekk. Kotba la fil-Bibja għandhom il-kelma ta' Alla jafu bħala awtur tagħhom il-Luqa. U jgħidilna fil-bidu tal-ktieb tal-Atti li huwa stħarreġ u staqsa biex jikteb kemm jista' jkun dak kollu li jisma' dwar Ġesu u dwar l-ewwel snin tal-ħajja tal-Knisja. Għaliex? Għax uħut il-eżis għamlu differenza. U ma kienx ma kienx apostlu, għamlu differenza. Luqa ma kienx wieħed mit-12, bħalma lanqas kien Marku, San Mark. Mill-4 Evanġelisti
Tnejn kienu evangelisti u apostli, San Mattew u San Luqa. It-tnejn l-oħra, Luqa u Marku, ma kienux apostli, ma kienux. Ma 12, allura d-domanda tiġi it-tarif li Luqa waslilna. Nejn ġabu, però huwa bniedem li jgħix fi żmien Kristu u ftit wara Kristu. Difatti vjaġġa ħafna u għex ħafna ma' San Pawl. U San Pawl għex sentejn il-konverżjoni tiegħu sentejn wara li Kristu tela s-sema. Imma ħanimxu bil-mod. Mena Luqa huwa evanġelista. Tana l-ktieb tal-Evanġelju. U f'dan il-ktieb hemm ħafna tagħlim dwar x'għallem u x'għamel Ġesu, il-ħajja pubblika ta' Ġesu. Luqa jagħtina ċerti informazzjoni li jagħtilna huwa biss. Huwa biss fil-Vanġelu tiegħu ma nsibuhiex fil-Vanġeli l-oħra fil-Bibja. Pereżempju l-ġrajja ibda kif tiftaħ il-Vanġelu ta' tħabbira ta' Zakkarija, tħabbira Gabriel lil Madonna, it-twelid ta' Ġesu f'Betlem, dan it-tarif ir-rajja, eċetera, dan it-tarif jagħtihulna Luqa biss. Luqa biss. U llum l-eżeġeti tal-Iskrittura kif sar jafu probabbli li anki il-Madonna stess tarfitlu xi tarif dwar pereżempju tħabbira li kellha ma' Gabriel dak id-dialogu bejn tnejn il-Madonna u Gabriel. Luqa kif sar jafu. U allura ħut l-ewwel tagħlima, l-ewwel hekk riflessjoni tajjeb illi nistaqsu lilna nfusna kemm għandi konfidenza, kemm inħobb naqra il-Vanġelu. Kemm jien mitħla ta' din il-kelma ta' Alla. Alright, il-Bibja oċean. Hemm l-Antik Testament u l-Ġdid Testament, imma għalmenu l-Vanġeli. Għalmenu l-Vanġeli, l-erba' Vanġelisti li jit-tagħlim tagħhom huwa ħafif ħafna. Ħafif ħafna. Mena l-Vanġeli l-festa tal-lum, timbuttana, tixprunana ftit iktar biex għandna tant qaċċa l-aħbarijiet u mobiles u messages u gazzetti. Fejn tidħol il-kelma ta' Alla, il-Bibja, il-kelma ħajja, Alla jkellmek. Fejn jien għalija qed ngħid. Fejn jien? Dan l-ewwel punt. It-tieni punt. Aħna midjunejn ftit ma' Luqa, tafux. X'jiġifieri midjun? Aħna li forsi tgħidu għandek tagħtih il-flus. Le ma mhux hekk. Midjunejn. Għax dan il-bniedem Luqa għamlilna lilna l-Maltin. Lilna l-Maltin. Għamlilna l-ikbar u l-aqwa ċertifikat li qatt bniedem jista' jagħti lil Malta tagħna, lil missirijietna. U jekk ikun hemm xi bniedem ieħor qatt ma ħajasal biex jgħid qal Luqa. Il-kapitlu 28 tal-Atti, vers 1, x'jgħid? Jgħid meta ħlisna mill-Arqa in-nies sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. Dan kitbu Luqa għalhekk qed ngħidilkom. Imbagħad ikompli, ċ-ċertifikat, u n-nies tal-gżira ġabu ruħhom magħna b'imħabba liema bħala, b'umanità li ma tistax tiddeskrivija. U dan il-kliem miktub fil-Bibja, fil-kelma ta' Alla. Li ħadd ma jista' jħassru. Meta kitbu qiegħed il-qawwa tal-Bibja, meta kitbu Luqa kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu. Issa jew nemmnu il-kelma tal-Alla jew nkella.
Meta ħlisna mill-għarqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. Full stop. L-isem ta' Malta msemmi fil-Bibja. Imbagħad ikompli. In-nies tal-gżira ġabu ruħhom magħna, il-kelma bil-Grek filofronos. Taf kemm hemm studju fuq dik il-kelma filofronos. Ġabu ruħhom magħna beħlewwa li ma bħala. Issa l-ewwel ostaklu kien li lanqas bil-lingwa ma kienu jiftehmu. Għax Luqa ta' bniedem kult li kien jaf il-Grek u l-Latin. Iż-żewġ lingwi tal-poplu elevat. In-nies tagħna lingwa punika, lingwa semitika, ma tantx kienu jiftehmu bejniethom. Ma madana kollu mis-Sirijiet skont Luqa ma għadux jagħmlu kalkoli u għenu mhux biss il-Pawlu bil-Luqa imma il-275 l-oħra 76 li kienu fuq dan il-ġifen. San Ġwan Griżostmu li jikkummenta dan il-vers għaref ieħor tal-Iskrittura, San Ġwan Griżostmu kemm minn Istanbul it-Turkija. Minn mar Istanbul żar il-Blue Mosque, dik il-moskija tant kbira u sabiħa, dik darba kienet il-katedral, għara affarijiet kif jinbidlu l-aħwa tafux, il-katedral fejn San Ġwan Griżostmu wisqof kien jgħallem in-nies ta' Istanbul it-Turkija. Illum moskija. San Ġwan Griżostmu jgħid il-Maltin kienu aktar filosofi mill-filosofi li jeżistu, għax mingħajr ma għadu jikkalkulaw min huma dawn in-nies u rewhom imħabba, qabdulhom in-nar, temewhom, libsuhom, tawhom kemm huwa ċertifikat sabiħ dwar missirijietna. Allura nduru xi ħaġa fuqna nfusna issa. Aħna fi żminijietna ħut il-eżiż. L-imġiba tagħna. Ħalli ma ngħidx mal-barranin. Imma bejnietna. Tant sirna għal xulxejn ma tistax wieħed tkellem tħares tikkorriġi il-ieħor. Niżel mill-karozza qabad ġġielet. Imma għaliex dan, għaliex din it-tensjoni kollha? Għax ma fadalniex żmien nirpużaw u nitkellmu u nitalmu fuq il-kelma ta' Alla. Insibu żmien għal kollox, barra żmien biex jien għalija nnifsi stess ma fadallejx. Allura jimbagħad is-safety valve irrid ikun x'imkien ieħor. Missirijietna li kienu għadhom qatt ma semgħu b'Ġesu ma kellhom umanità l-aktar kbira minkejja li l-Luqa u l-sħabu ma kienux jafuhom, ġabu ruħhom magħna b'imħabba, biħlewwa, b'umanità li ma bħala. Ejjew nitolbu dan il-qaddis San Luqa biex nivvalorizzaw dak li huwa l-ewwel inħalluh l-ewwel u mhux ma nagħtux kasu nagħmluh l-aħħar. U wieħed mill-prinċipji, mill-prijoritajiet li għandu jkollna f'ħajjitna hu li nisimgħu il-kelma ta' Alla. San Pawlu r-Rumani l-ewwel kapitlu, il-fidi mis-smieħ u smieħ tal-kelma ta' Alla. Mena min ma jismax il-kelma ta' Alla, għalmenu ħut il-eżiż, għalmenu jum il-mulej li b'afsa ta' qalb irridu ngħidu li l-attendenza tagħna l-Maltin u l-Awċejn fihom il-mulej naqset tant, niżlet tant, mhuwiex sinjal sabiħ tafux. Mhuwiex sinjal sabiħ. Li jum il-mulej tiddedikah
biex tmur tisma' qudiesa u tisma' l-kelma t'Alla u tħalli l-mulej jikellmek għalmenu waħda, sitta għalik u waħda differenti min m'għandux żmien biex lanqas jisma' l-kelma t'Alla. Allura l-priorità tal-fidi tiegħu warraba, ġenniba. Nitolbu l-Luqa ħut il-eżjesta sabiex ikompli flimkien ma' San Pawl ibirek, iħares, iwieżen u jgħin il-Malta tagħna b'mod speċjali. Illum li qegħdin nagħmlu din it-tifkira tiegħu u li hu flimkien ma' San Pawl rifes f'Malta u dan magħna 3 xhur. Inqumu bil-wifqa. Aħna u nroddu ħajr lill-Alla għaliex oġbu jsejħilna l-verità permezz tal-Evanġelju imħabbar lilna minn San Luqa u San Pawl inresqu t-talb tagħna għall-insara sabiex jagħmlu mill-istorja tas-salvazzjoni imxandra minn San Luqa l-istorja tal-umanità. Nitolbu għal dawk li bitħabbrik tagħhom għal paċi isibu ruħhom bħal ħrief qalb lil pub sabiex jitqawwew bit-tama fik. Nitolbu għat-tobba għaxu kien tabib, għat-tobba u l-infermiera sabiex bil-ħidma u l-istudju tagħhom iġibu l-qudiem is-saħħa tal-bnedmin u jtaffu kemm huwa kelma sabiħa, taffi it-tbatija tal-mart. Nitolbu għall-irwieħ tal-purgatorju biex il-mulej jinaqsilhom il-pina ta' żmien u jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għall-Papa u għall-isqfijiet miġbura fis-sinodu sabiex ikomplu jagħtuna tagħlim imnebħin mill-Ispirtu Santu. Nitolbu Mulej Alla tagħna, inta għażilt lil San Pawl biex ixandar il-Vanġelu tiegħek flimkien ma' San Luqa imla d-dinja kollha bil-fidi li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej bis-saħħa tad-doni imqazza tiegħek għatina li naqduk bi spirtu ħieles biex dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Luqa ikunu jiswew għal fejqan u l-glorja tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niġġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int trid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisjen tal-Apostli u tal-Evanġelisti
biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja tal-anġli infaħruk u ntennulek bla eda qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibagħti ħal-ħobs radlek il-ħaj qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu għalilhom ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tal-glorja tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna ikun li trid kif is-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostlu tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom.
ħatu il-paċi lil xulxin. Nejdu fl-imkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħidnu bit ta' dinja jien aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
il-qumu bil-wifqa. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu, o Alla li tista' kollox, qaddisna bl-ikel li tajtna mill-artal tiegħek u bil-qawwa tal-fidi tal-Evanġelju imxandar minn San Luqa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ibarikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.